Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Il-Gvern saħaq li l-awtoritajiet tas-saħħa jinsabu f'pożizzjoni li b'mod immedjat joperaw it-tliet sptarijiet li kienu nataw b'konċessjoni lil Steward Healthcare. Wara stqarrija ta' Steward li fiha ħabbru li kienu terminaw il-ftehim ta' konċessjoni li ġie annullat mill-qorti, il-Gvern qal li wara li Steward iddeċidew li jabbandunaw l-operat tal-isptarijiet qed terġa' tingħata l-assigurazzjoni liċ-ċittadini, inkluż lill-pazjenti, li se jibqgħu jirċievu servizz tas-saħħa tal-ogħla livell li pajjiżna magħruf għalih. Fi stqarrija uffiċjali l-Gvern qal li ma jaqbilx bl-aktar mod assolut ma' raġunijiet li nataw minn Steward għall-abbandun u wisq anqas mat-talbiet li qed isiru u se jkun qed iwieġeb dwar dan fil-fora adattati fl-aqwa interess nazzjonali. Kien il-ħamis filgħodu meta Steward Healthcare sottomettiet notifika ta' terminazzjoni tal-konċessjoni mal-Gvern Malti. Il-kumpanija ħabbret dan permezz ta' stqarrija. L-istqarrija tagħha Steward Healthcare sostniet li se tassigura perjodu ta' tranzizzjoni adegwat mal-awtoritajiet konċernati dwar l-maniġġar tal-operazzjonijiet tagħha fit-tliet sptarijiet. Dan l-iżvilupp minn Steward wasal wara li ftit tal-jimilu il-Primawla tal-Qorti Ċivili annullat il-kuntratti marbuta mal-konċessjoni ta' tliet sptarijiet. F'sentenza li tal imħallef Francesco De Pasquale ġie nnutat li Vitals u llum Steward ma onoratx l-obbligi tagħha fil-ftehim. Il-qorti kienet ordnat ukoll li l-isptar San Luqa, l-isptar Carin Grek u l-isptar ġenerali ta' Għawdex jintraddu lura lill-Gvern u li l-ispejjeż kollha għandhom jinġarru minn Steward Healthcare, il-kumpanija li ġiet fdata bil-konċessjoni.